Grazzi Malta, intom vera eżempju għal pajjiżi oħra fil-qasam ta' drittijiet ugwali. Dawn kienu l-kliem tal-President tal-Allied Rainbow Community Eamon Gomez. U saħaq li Malta għandha tiċċelebra dan il-qasam, kif tul dawn l-aħħar 5 snin saru tibdiliet kbar, speċjalment fil-qasam leġislattiv. The changes and progress that Malta has made on this has been exemplary, has been just amazing. It is now a place where each of us can feel welcome, at home and included. The progress over the last years has been wonderful and thank you Malta. Dan sar waqt ċerimonja fejn fiha tħabbru l-attivitajiet li se jseħħu għal Malta Pride 2018 li se jara l-bidu tiegħu nhar il-Ħadd li ġej. Il-Ministru għall-Ugwaljanza Helena Dalli qalet li dak li qabel kien protesta issa sar ċelebrazzjoni. Qalet li Malta rnexxilha tikseb reputazzjoni barra mill-pajjiż tant li ħafna qed jarawha bħala mudell. Dan hija ċelebrazzjoni ta' soċjetà illi hija soċjetà miftuħa, soċjetà illi hija inklusiva u soċjetà illi qiegħda tiċċelebra d-diversità. Huwa xi ħaġa sabiħa illi l-pajjiż jiċċelebra d-diversità għaliex inkunu qegħdin naraw illi kull persuna twildet kif twildet tista' tilħaq il-potenzjal kollu tagħha għaliex ma jkunx hemm diskriminazzjoni kontri. Il-koordinatur tal-Malta Pride Clayton Merċieqa qal li f'din il-ġimgħa se jkun hemm attivitajiet fuq suġġetti varji. L-idea hija li nqajmu kuxjenza dwar ix-xogħol li għandna f'Malta u anke madwar id-dinja fuq LGBTI. Fosthom ħajkollna attivitajiet ta' natura sportiva, kif ukoll għandna diskussjonijiet dwar għaliex Pride huwa mezz importanti li ssir, huwa importanti bħala mezz politiku biex inwasslu l-messaġġ tagħna, kif ukoll diskussjonijiet dwar mental health. L-attivitajiet ser jibdew mill-ħadd 9 ta' Settembru u jilħu l-qofol tagħhom is-Sibt 15 ta' Settembru bil-parat annwali li se tkun segwita b'kunċert kbir fil-Belt Valletta.